Anzjan li jeħtieġ operazzjoni fil-parti privata tiegħu ngħata appuntament biex ikun investat mit-tobba fl-isptar Mater Dei għal sena oħra. Mortajtom il-karti għalli għal April ta' sena d-dieħla għalli ħajjara it-tabib. Mhux biex għal operazzjoni data għal April ta' sena d-dieħla. Ir-raġel qal li ma jistax jissapporti aktar bl-iskumdità u li żgur ma jistax jistenna sena oħra l-vista. Kien għalhekk li staqsa kemm tiġih din l-operazzjoni fil-privat. Għatlu kemm tiġini? Għalli tiġik bejjelf jew 12%. Dik għalli. Raġel ieħor li tkellem ma' One News fisser kif ingħata appuntament ta' snien għal nofs Ġunju tas-sena d-dieħla. Dan minkejja li huwa muġuħa li xadu kemm sofra minn stroke. Appuntament ta' snielek tistenna sena, għadha kif tat stroke jien. Il-ħanek inħossum damdam. Ir-raġel qal lil One News li minn barra l-uġieħ fil-ħanek qed ibati wkoll minn uġieħ fuċċu. Għal ma fadallu l-ebda triq oħra li fl-jmur l-appuntament privat. Ikelli mmuru, memx tagħmel, la tagħmlu appuntament ta' sena oħra, ma nistenna sena oħra jemmut.